Min se jkun qed jidħol għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista se jkun it-tieni għażla tal-Elettorat Nazzjonalist. Għal dan l-eks deputat nazzjonalista Herman Schiavone fuq il-programm Dibattitu fuq l-Istazzjon 1 fi sfond tad-deċiżjoni ta' Roberta Metsola li tażel lil Brussell minflok lil Malta u tabbanduna il-partit li tirrappreżenta. Fil-fatt Schiavone l-ġimgħa filgħaxija antiċipa d-deċiżjoni tagħha kif ħabbar li assistent tagħha bat messaġġ lill-grupp ta' Metsola f'Malta u nfurmhom li Roberta mhux se tiġi. Aħħar informazzjoni li għandi hija li llum assistent tagħha bat messaġġ l-inner group tagħha ġo Malta ġi mhux is-supporters kollha ma l-inner group tagħha illi qed jinformhom li Roberta mhijiex ser tiġi. Il-Partit Nazzjonalista jinsab f'diffikultà il għaliex min ser jidħol għal dan il-peace, għal dan is-salib, huwa salib kif edna anki d-darba l-oħra, ser ikun it-tieni għażla tal-elettorat nazzjonalist il għaliex fil-maġġoranza kbira l-elettorat nazzjonalist kien qed jistenna li tiġi Roberta Metsola. L-eks deputat nazzjonalista kompla jgħid kif is-sitwazzjoni finanzjarja tal-Partit Nazzjonalista hija waħda diżastruża u mhux se jkun jista' jirkupra d-dejn li għandu. Fil-fatt sostna li kien ikun aħjar kieku konvinċew lil Bernard Grech jibqa' fil-pożizzjoni ta' kap għax min se jkun qed jiġi elett kap diġà se jkollu l-pis ta' 40 miljun euro dejn fuq spaltu. Waqt dan il-programm il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid Mekej tkellem ukoll dwar diversi sitwazzjonijiet li waslu biex il-Partit Nazzjonalista spiċċa bla viżjoni. Partit Nazzjonalista ma għandu identità politika. Il-Partit Nazzjonalista m'għandux storja xi jgħid, m'għandux ħolma u naħseb huwa fatt illi l-aħħar ħolma li kellu il-Partit Nazzjonalista kienet propju l-Unjoni Ewropea. Dik bieħa tajjeb, però minn hemmhekk ma baqgħetx identità fit-tfassil tal-politika tagħhom. Intant l-opinjonist Jeremy Camilleri tenna li l-Partit Nazzjonalista naqas mill-obbligi tiegħu lejn il-pajjiż u kompla jibni fuq dak li qal Herman Schiavone jiġifieri li min se jkun kap issa tal-Partit Nazzjonalista huwa dak il-persuna li ma jridux. Ma ċettax Metsola li tiġi, jien naħseb il-persuna li ħajkun kap tal-Partit Nazzjonalista huwa dak il-persuna li ma jridux. Għax jien naħseb il-persuna jekk jeżisti li jemnu li jista' jmexxi l-Partit Nazzjonalista u li għandu ċertu support fil-Partit Nazzjonalista, issa b'sentej maximum sal-elezzjoni li jmiss, da m'għandux ċans jingrana. U mhux qed nitkellmu fuq xi ħadd li ħa a healthy party